Membri tal-Explosive Ordinance Disposal tal-Forzi Armati taħt it-tmexxija tal-Maġġur Jeffrey Kurmi elevaw bomba improvizzata maħduma blidejn li stabet moħbija ġo fabrika abbandonata li kienet tagħmel il-kunserva ormi Is-sejba il ta' dak li qed jitqis bħala splussiv qawwi tlieta għal ħabta tal nofsija ta' wara nofsinhar. Is-sejba saret wara telefonata anonima l-informat lill-awtoritajiet li x'aktarx hemm bomba f'dik li kienet il-fabrika tal molta Kenners Limited. Sorsi li tkenu ma dan l-istazzjoni konfermaw li l-bomba kienet mamula minn madwar kilo materjal pirotekniku. mal l-bomba kienem wires ħerġin minna u anka kella arloċ tal-ħin imuħħal maħħa. Ma li instab il-materjal suspettuż minnu fuq fuq post batu numru kbir ta' pulizija li ċirkondaw l-akwati u għal kul u kultri triq li tati għaz-zona industrijali f'tal-ħanda. Il-residenti li jodu fil vicinanzi u ġew evakwati minn djarum. Anka l-ġurnalisti inżammu il-bot minħabba li dak l-instab inat li kien materjal qawwi. Sorsi qrib il-pulizija qalu l favorite news il bomba ma kinitx intenzjonata għal post fejn instabet, e kif il post huwa abbandonat u fl-aħħar snin kien fil-mira tal-vandali meta xi mux mhux magħruf ta' Iżda l-investigaturi qed jaħdmu fuq it-teżi li jew xi ħadd heba l-isplusiv hemm sabiex jużaħ f'attentat fuq post ieħor, jew inkella abbanduna l-materjal hemm wara l ta' Transport Malta. L-istess sorsi qalu li l-pulizija tinvestiga breq għal materjali li instaf għal ormi ma dak li fl-isplużjoni fl-uffiċini ta' Transport Malta. Rip il-post fejn instabet il-bomba ba' hemm l-iskola sekundarja ta' subin Bħala prekawzjoni l istudenti ma tħallewx joħorġu mill-iskola u tħallew ġewwa. Tant li s-sormast informa l istudenti u l-ġenituri li se kemm jitneħħal periklu mhux se jmorru għalihom it-trasport. L-akwati infetħu mill-ġdid ftit wara l-erba' u ta'